Sodisfazzjon hekk iddeskriva Moa News ir-riżultat storiku ta' Tim Malta waqt it-19 l-edizzjoni tal-logħob tal-pajjiż iż-żgħar tal-Ewropa li sar f'pajjiżna il-President tal-Kumitat Olimpiku Malti, Julian Paċbonello. Ovvjament sodisfazzjon enormi, ġifieri ħdimna xi 3 snin issa kuljum biex nippreparaw kemm l-atleti min-naħa teknika u kemm ovvjament min-naħa ta' loġistika. Għall-ewwel darba mill-1985 l-hawn kemm ilu jiġi organizzat dan il-logħob, Malta mhux biss spiċċat fil-quċċata klassifika tal-midalji imma l-atleti rebħu r-rekord assolut ta' midalji. F'din l-edizzjoni pajjiżna rebaħ kollox 97 midalja bi 38 midalja tad-deheb, 30 midalja tal-fidda u 29 midalja tal-bronz. Dan ifisser li Malta temmet dan il-logħob b'rekord bla preċedent fir-rebħ tal-midalji minn fost id-9 pajjiżi parteċipanti mhux biss fin-numru ta' medalji tad-deheb imma wkoll fit-total ta' midalji mirbuħa. L-itjeb riżultati sa issa qabel din l-edizzjoni kienu fl-edizzjonijiet tal-2003 u tal-2011 meta pajjiżna ikklassifika fir-raba' post. Kien hemm progress eċċezzjonali meta wieħed iqabbel il-midalji mirbuħa mill-Maltin f'din l-edizzjoni u dawk tal-1993 u l-2003. Fl-1993 intrebħu 31 midalja waqt li fl-2003 intrebħu total ta' 41 midalja. Il-President tal-Kumitat Olimpiku Malti spjega fost l-oħrajn ix-xogħol u l-preparamenti li kien hemm biex seta' jinkiseb dan ir-riżultat. Konna nintaqgħu mal-federations darba fix-xahar għal 3 snin sħaħ ġifieri biex ngħinuhom fil-preparazzjoni tal-atleti tagħhom biex imorru barra wkoll jittrejnjaw jieħdu iktar logħob kompetittiv. F'dan il-logħob Tim Malta kiseb total ta' 38 midalja tad-deheb fosthom 15 fl-atletika, 5 fl-squash, 4 fl-awm u table tennis, 3 fit-tennis fl-isparar u fl-burdjar u 1 fil-judo. Minnaħa tagħha, id-direttur tal-isports tal-Kumitat Olimpiku Malti, Charlene Attard, qalet li wara dan il-logħob issa se ssir analiżi ta' dak li ġara. Issa nanalizzaw il-riżultati li ġibna, kellna riżultati pożittivi u naraw x'mar tajjeb, x'seta' mar aħjar u minna minkomplu naħdmu biex nirranġaw li stajna naħdmu mar aħjar. Hija qalet li l-atleti Maltin imisshom aktar kompetizzjonijiet barra minn xtutna fosthom il-European Games, il-Commonwealth Youths u anke is-sena d-dieħla l-Olimpjadi li se jsiru f'Pariġi. Il-pjan huwa li bħal dis-sena nkomplu ninvestu fihom kif għallimna l-gvern jekk ir-riżultati jidhru ħajkompli jgħinna biex nemnu fl-atleti li għandna. Millum naħseb wara l-bieraħ u rejna li meta tinvesti fl-atleti u fl-organizzazzjoni ħarġu riżultati nemnu li dan kien l-ewwel pass il qudiem biex inkomplu nimprovjaw l-isports fil-pajjiż tagħna.